Il-qrubija bejnna u l-Italja ma sarfitx biss f'influwenza Taljana fl-oqsma tas-snajja, l-ikel u l-festi, imma wkoll fil-lingwa. Għarrokna li jmiss, iltqajna mal-professur Joseph M. Brincat sabiex nifhmu x'impatt ħalla t-Taljan fuq il-sin pajjiżna. It-Taljan fil-Malti huwa parti integrali. Parti integrali għal ħafna affarijiet, ħafna mill-kliem huma assolutament indispensabbli, l-ebda mod li ma tużhomx. Bħal pereżempju l-arja, l-pulmon, l-spalla, s-siġġu, taf kif hemm. Meta għamilt studju fuq il-lessiku tal-Malti, ibbażat fuq l-40,000 kelma li hemm fid-dizzjonarju l-kbir ta' Aquilina, tela sorprendentement għal isu 54%. Issa Aquilina kien daħħal ħafna kliem, anke kliem li ma tantx jintuża u kliem obsolit. Allura mbagħad għamilt exercise ieħor bħalu fuq il-concise. U l-concise iżjed qiegħed ibbażat fuq l-użu kliem vera li nużaw dal-affarijiet. Hemmhekk l-element Taljan użqalli fil-Malti tela għal fuq is-60%. L-element semitiku huwa pjuttost baxx għax jiġi madwar terz tal-vokabolarju tal-Malti, però mbagħad għandek ħaġa oħra x'tieħu konsiderazzjoni, il-frekwenza. Il-frekwenza tal-kliem semitiku peress li jikkomprendi l-kliem grammatikali u dawk li ngħidulhom l-iperonimi, jiġifieri bl-Ingliż umbrella term. Dawk huma kważi kollha mis-semitiku. Umbrella term hija pereżempju l-kelma hops. Inti li tini biċċa ħobs, jew kellha mmur ixtri l-ħobs, imma mbagħad għand tal-ħobs tara x'tip ta' ħobs se tieħu, jekkux panini, jekkux ftira, jekkux strabatta, jekkux baguette, jekkux toast, u dal-affarijiet, taf kif? Diħa il-frekwenza tmur favur is-semitiku. Il-kwantità tmur favur l-elementi l-dulhom romanzi biex ikkomprendu l-isqalli u t-Taljan. Il-Taljan, il-kavallieri daħluh Malta, u kien hemm raġuni serja għaliex ukoll għax it-Taljan ma kienx jeżisti qabel ma ġew il-kavallieri hawn Malta. Pereżempju Dante qatt ma qal li hu jikteb bit-Taljan, kien jikteb bil-Volgare, il-Volgare tat-Toskana. Imbagħad peress li l-opera ta' Dante, speċjalment id-Divina Kommedja, mbagħad Petrarca, mbagħad Boccaccio, infirxu mal-Italja kollha u bdew jaqrawhom it-Taljani kollha, awtomatikament sar il-lingwa letterarja tal-Italja. Jiġifieri però kien jużawh biss dawk li jħobbu jiktbu l-poeżiji u r-rakkonti. It-Taljan mbagħad infirex mal-Italja kollha meta nkitbet l-ewwel grammatika tiegħu. U di ħarġet fl-1525, 5 snin biss qabel ma ġew il-kavallieri. Allura l-kavallieri meta ġew hawn Malta sabu l-Italjan standardizzat. Meta naraw fejn kien jintuża t-Taljan, li żjed li kien jintuża ovvjament fl-amministrazzjoni u fl-iskola. Ir-raġuni kienet illi sadattant beda jinfirex il-Malti, beda jiġi standardizzat, jiġifieri jibdew jiktbuh bil-poeżiji u fir-rakkonti li mbagħad jibdew il-grammatika tat-Taljan, pereżempju De Soldanis, Vassalli. Ma ninsawx ukoll aspett importanti ħafna għalina u għalhekk daħal ħafna kliem mit-Taljan fil-kitba iżjed milli fil-mitkellem, illi kull min kien jikteb anke fuq il-Malti u anke kien jikteb bil-Malti, kien jikteb bit-Taljan. Pereżempju, De Soldanis, id-dizzjonarju tiegħu kitbu bit-Taljan. Vassalli, il-leksikon kitbu bit-Taljan. Dak kienu grammatiċi iżjed milli għall-poplu biex jitgħallem il-Malti, għax dak iż-żmien kienu jgħidu l-Maltin jitkellmu bil-Malti m'hemmx għalfejn jitgħallmuh, allura jafuh awtomatikament. Dak kienu iżjed miktubin għall-istudjużi. Mill-1946 minn wara l-gwerra, ovvjament, ħafna iżjed qawwa l-Ingliż, imħabba li l-Ingliż sar il-lingwa tal-iskola primarja. Twarrab ukoll mill-użu soċjali imħabba li l-biċċa kbira tal-films fiċ-ċinema u l-biċċa kbira anke tal-gazzetti u kodba bdew iżjed jidħlu Malta bl-Ingliż milli fit-Taljan. Però kellna qisu boost meta daħal it-television Taljan madwar l-1957.
U dam da jisu sa meta bdow infirxu il-kanali televizivi politiċi. Emmek sa qabel dawk, ġifiri sal-1990, jisu l-audience televiziva tat-Taljan kienet ftit iżjed minn nofs, iżjed minn 50%. Wara niżlet għal xi 20% kif qiegħda bħalissa illum. Allura il-klim mit-Taljan ma tantx għadna nixorbuh, però mbagħad hemm rivinċita. Fis-sens li ħafna mill-klim Ingliż illi hu ta' oriġini Franċiża jew Taljana, l-Ingliż kif nafu għandhom addirittura żjed minna, element romanz għandhom ma' 70% immaġina. Allora, aħna meta nużaw kelma Ingliża bħal pereżempju evaluation, tajjeb, awtomatikament dik tiġi taljanizzata u siċiljanizzata. U aħna ngħidu evalwazzjoni. Issa evalwazzjoni n-nies jistgħu jaħsbuha li ġejja mit-Taljan, mentri fit-Taljan ma teżistix. Dik hija kelma Ingliża taljanizzata. F'dan is-sens hemm qed isir ħafna kliem ta' dat tip. Jien ġbart ma' 300 għax kull darba li ninnothom. Pero daw qegħdin jidħlu issa u hawnhekk għandna differenza importanti ħafna. Li meta qabel il-lingwa kienet tixrob mill-letteratura, jiġifieri l-lingwa kienu jagħmlu għall-kittieba, illum il-ġurnata qed jagħmlu għall-ġurnalisti. U l-ġurnalisti għandhom iżjed kreattività, ejja ngħidu hekk. Allura peress li huma iżjed esposti għall-Ingliż, awtomatikament idaħħlu l-kelma Ingliża. Imma fejn jistgħu awtomatikament jaqilbuha għat-Taljan siċiljaniġġanti. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.